Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkundanna bla riservi il-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia li se jaħlu bħala wieħed barbaru u inaċċettabbli fuq kull livell. Huwa tenna li pajjiżna jixraqlu aħjar minn hekk u li 16 Ottubru huwa jum iswed għall-libertà tal-espressjoni f'Malta. Ninsab xxukkjat b'dan il-fatt. Iżda mhux qiegħed hawnhekk biex ngħid lilkom u l-poplu Malti dan. Qiegħed hawn biex jissostni li l-pajjiż huwa ferm aħjar minn hekk. U dak li seħħ illum huwa inaċċettabbli fuq kull livell. Irrid minn hawnhekk nikkundanna bla riservi dal-attakk barbaru fuq persuna u fuq il-libertà tal-espressjoni f'pajjiżna. Fir-reazzjoni tiegħu il-Prim Ministru spjega li ta' istruzzjonijiet ċari lill-Pulizija u lill-Forzi tas-Sigurtà tal-pajjiż biex jiġi assigurat li ssir ġustizzja. Mingħajr ma nantiċipa l-investigazzjonijiet tal-Pulizija rrid ngħid li ta' istruzzjonijiet lill-Pulizija u lis-servizzi kollha tas-sigurtà tal-pajjiż biex jieħdu kull miżura fl-investigazzjonijiet biex il-ħati jew ħatja jitresqu quddiem il-ġustizzja. Ta' istruzzjonijiet ukoll biex tiġi mitluba assistenza minn korpi tas-sigurtà ta' pajjiżi oħra fl-investigazzjonijiet. Il-Prim Ministru tenna li f'mumenti bħal dawn joħorġu fid-der il-prinċipji tal-pajjiż u li kull ċittadin għandu jgawdi mis-saltna ta' dritt. Rrid nagħmilha ċara lil kulħadd li jien Prim Ministru ta' kulħadd. U li s-saħħa tad-demokrazija tagħna toħroġ f'mumenti koroħ bħal dawn fejn irridu nkunu lesti niddefendu il-prinċipji tagħna u d-drittijiet ta' kull wieħed u waħda minna. F'dan il-pajjiż għandna s-saltna ta' dritt fuq kollox u għal kulħadd. U appella għall-għaqda nazzjonali u qal li dan mhux il-mument li l-pubbliku jiddiskuti aġir ta' persuna. Fir-reazzjoni tiegħu il-Prim Ministru żied jgħid li qasam l-informazzjoni li għandu mal-kap tal-Oppożizzjoni u li fuq bil ir-reazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għad-dokument tal-Baġit ġiet posposta. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-libertà tal-espressjoni f'pajjiżna huwa dritt li għandu jgawdi minnu kull ċittadin u li jekk persuna tħoss li dan li jkun ingħat jew inkiteb affettwa b'mod negattiv għandu jitfittex biss ir-rimedju tal-qrati. Kulħadd għandu dritt jikteb u jgħid li jrid f'pajjiżna. U min jħossu inġurjat għandu dritt ta' protezzjoni tal-qrati u l-ebda rimedju ieħor. Mhux se nistrieħ qabel nara li ssir ġustizzja f'dan il-każ. Għaliex pajjiżna jistħoqlu ġustizzja.